Ta' eta żgħira kienet preżentatriċi u kienet intervista ħafna nies popolari. Għalfejn taħseb li ħafna żgħażagħ jabbiraw? Mina bnidma li ma naqta' qalbi qatt. Kella kappell għal kull tibdila li kienet tilbes. It-tifla tal-kappell, taf għal dik tal-kappell. Kella kpieper, kella xi 50 wieħed, ma kull outfit kien ikollha kappell. Ta' 14 sena offrewla li tibqa' l-Amerika b'kuntratt ma' Disney Channel. Riduni nibqa' hemm biex nagħmel. Bil-familja b'kollox. U waqt li konna hemmhekk kien ġie it-tutor wieħed mit-tutors li kien jgħallimha u kien qalli għandna niftakar preċiżi Kermit, congratulations Mr. Borg. Għatlu forward jien. Qalli your daughter has been chosen for the Disney Channel. Ħadd nifsi l-ġewwa għad kif jista' jkun it-tifla ta' 14 sena. U jiena ħadd tkun daqshekk bot minni u minn mara. U inti għattilhom le ċens. Le, u għalli l-ewwel flight id-dar, imxi. Ej saħe. U ma jiddispjaċikx? Le laqas xejn. Le? Laqas il-lum jiġifieri. Laqas int Kristabel. Jih jiddispjaċini. Mhux ovvja. U l-Best Solo Artist Award. Kantanta u artista brava. Sinjuri Christabel! Kantat mal-kantant Taljan famuż Gigi D'Alessio. Il mio cuore ti sorprende. C'è un applauso a lei che brava. Fil-finali tal-Malta Eurovision Song Contest, il-ġurija kollha tawa 12 punt. Taboo with Christabel. 12 points go to Christabel. 12 points go to Song Taboo of Christabel. Taboo and Christabel. Il-kantanta Christabel Borg. Christabel hija persuna għandha qalba tajba ħafna, taf tmur tajjeb ħafna man-nies, tifla onesta ħafna, qatt ma smajt kelma ħażina fuqha. Christabel hi tifla qalba tajba ħafna, tħobb il-kulħadd, ma tobot il-ħadd, ma tejra l-ħadd, tgħin lil kull min ikun hemm bżonn, biżla bil-għaqal, attenta, brava ħafna Alla jbierek. Ma sta ngħid xejn ħażin fija. Jiena proud li t-tifla tiegħi. Imma il-karattru tagħha u li hu dan għadon li tawla l-mulejju. Christabel bħala persuna hija effokata ħafna, hija artista brava għalkemm li hija businesswoman brava ħafna, sirt nafa dal-aħħar kemm impenjata fix-xogħol tagħha, kemm tieħu l-iktar interessani fi Christabel kemm tieħu l-affarijiet bis-serjetà. Ippakjat, ma nafx kif ta' mirnexxila tgħaddi minn ġurnata sieħa, naħseb ġurnata tagħha tagħna hija 24 siegħa tagħha hija 48 siegħa. Din Christabel meta kellha 7 snin f'waħda mir-rexti tal-iskola. Kulħadd jiftakar li Christabel meta tkellmet fuq il-wardens f'Xarabank. Ngħid il-Prim Ministru biex jgħidilhom li għall-parking ma jagħtux ċitazzjonijiet. Jekk jipparkjaw ħażin għaliex ma jagħtux ċitazzjoni. Għax ma jkunx fejn nipparkjaw imbagħad. U mbagħad il-mami għadet ċitazzjoni għax ma kellix liċenzja. Għalt li l-ċitazzjoni għax ma kellix liċenzja. Għattila ħaqek għax int ma għattilhom biex jagħtuk il-liċenzja. Ngħidilkom propjament ġara hemmhekk għax għandi niftakarha. Mela kienet skadiet l-actual liċenzja. U l-mami għamlet waħda ġdida u jiena kontet nistenni qoddim il-bak. U lajtila, u l-għordin taħħa ċitazzjoni ma jimmarx lejdila lajtila u Tortija ġifieri. F'Xarabank fil-programm man-nanniet.
Xarejn wara, in-nannu imut. U kull darba li Christabel nurwa dan il-filmat ma' nannu dejjem temozzjona ruħha. Sorry, emozjonata ħafna. Meta nara dak il-filmat, nibda niftakar x'tip ta' persuna kien. Papa kienu ħobba ħafna, l-ella tiegħi kien jgħidilha. Kienet il-fessuda tiegħu għax l-ewwel tifla fil-familja min-naħa tiegħi u kienet l-ewwel tifla għamlitu nannu kienu ħobba ħafna. Ġibu l-lum jara Christabel hemm. Meta jkollu l-problemi, jitlob lilu. Nejlu bajni. Minkejja li f'ħajjita sabet ħafna bullying, xorta waħda ma taqtax qalba. Kont naf li kienet tiġi bullied imma ma qatx nagħmilha ixxu. Kienu jaqbdu ħafna magħha l-iskola, kienet tiġi fitri anonimi wkoll li jinbuttaw għat-taraġ u ħafna minn daw l-affarijiet u jien kont ninkwieta u mbagħad il-ħin kollu ngħidlu qgħod attenta żomma l-puġġaman tat-taraġ tal-iskola ma jmorrux jinbuttawk u jien naf. Kont żgħira, pereżempju, kont inkun fil-klassi u ninżlu għal-qoddisa tal-iskola u kont nitla' mill-klassi u għax inkun mor tajjeb fi proġett tal-iskola, pereżempju nsibu mal-art bil-karti kollha miftuħin jew ġieli sibt il-project books fil-għalqa ta' ħdejna. Irċivejt ukoll telefonati anonimi, ħanoqtlok, tħares warajk għax ħanafġek bil-karozza u noħodlok id-daw ta' għajnejk. Dak kien żmien ikraħalija. Kienu jagħmlu lek hekk Iva, u anka pereżempju kont nitajjar ħafna x'ina kelli ħafna pil f'wiċċi u kienu jgħidu li t-tfal tiegħek ħajkunu xadini kemm ħajkunu goroħ. Għax rrid nerġa' niftakar f'dak iż-żmien. Forsi minn bat dil-ittra ma ħasibx li ħad tkun tħalli daqshekk effett fuqna, bat ħallit. Xtaqet issir tabib u b'kombinazzjoni l-arus tagħha tabib. Jiena ġifieri meta kont tifel żgħir ma tantx kont nara t-television Malti, ġifieri ma kontx nafa qabel tqajt magħha sixth form San Luigi l-ewwel sena. Aħna kellna l-istess ħbieb l-iskola u iżjed ovvjament iżjed qattajt ħin magħha, iżjed sirt naf fuqha, sirt naf li tkanta u hija popolari f'Malta. Aħna għandna karattri differenti ħafna, jiena iżjed relaxed u tistressja u ġieli tagħmilhom bikbar ħafna u tieħu l-kedet għal xejn. Jordan u Christabel jiggradwaw fl-imkien. Gradwajna fl-imkien, it-tnejn aħna kellna korsi ta' 5 snin. Kienet esperjenza sabiħa, li għaddejna mill-esperjenza kollha tal-università u naħseb kien it was a nice, ġifieri frott tal-ħidma kollha matul dawk il-5 snin. Ġewwa New York, Jordan jipproponi lil Christabel biex jiżżewġu. Morna New York u dejjem kienet ix-xewqa tagħha li kollha esperjenza sabiħa fuq l-Empire State Building. U deċidejt li dak kien the right occasion biex niproponila. Christabel tfisser ħafna li hija aħna ilna flimkien 9 snin u naħseb sirna ħaġa waħda over these past 9 years, għas nimmaġinani minn ajra. Christabel smajna li se tiżżewweġ vera se Dik jgħidu. Ħa niżewweġ. Tix nagħmlu rehearsal. X'rehearsal? Tat-tieġ laqna. Jordan jistħi ħafna. Jiena nistħi ħafna. U dakinhar kont mistħi ħafna, ġifieri kif kulħadd seta' jara ma kontx naf x'ħanaqbad nagħmel. 2014 f'Xarab jitħabbru l-finalisti għal-finali tal-Malta Eurovision Song Contest. Christabel tgħaddi bil-kanzunetta L-Aftricity. Kienet imsifra mal-ħajwa tagħha u mbagħad smajta titkellem minn fuq il-PA system tagħkom. Christabel.
Għattela int kif diġa taf, għattela metlix. Għattli nissa ċemplu li u ma konċ naf. ċemplu l issa. Għax konna nafu l-għeda barra minn Malta. Jinsibt li kienet taf qabel jinnaf ħabba telefonata jew hekk. Laqqas idea ma kelli, laqqas naf xi bdejt ngħid, kont emozjonata. Kontu puntati għajtuni, intom jek minn is-sejs ballettu li kif se namlu il-fontana tisfem ma' diska ta' Christabel. Tilkom għani prova u fil-fatt ekk għamiltu provajt, fil-fatt ekk inġara konna għamilna fontana Smart City ma' diska ta' Christabel. Sena wara Christabel jirnexxiela tikseb it-tieni post bil-kanzunetta Rush. Krista d-dejt għal-finali. Signori, il-mamma! 2016, Christabel tikkompeti bil-kanzunetta Kingdom. U bil-kanzunetta Tabu tirbaħ il-Malta Eurovision Song Contest ta' din is-sena. Hija r-rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest 2018. Emozjonanti ħafna. Emozjonat ħafna. Enti meta tara l-bintek titla fuq dak l-stage u tagħmel performance bħal dik, inti l-emozzjoni tiegħek tiġri bik. Bla kliemu. Vera grazzi. Kelli samil sa 15 wara, laqas irrit nemmen, laqas irrit ma konċ nafisni waħda. Dawnet jien ma konċ maħħa backstage. Indur bil-wifqa u nitrijat. Fraħt imma xorta ma stajċ nemmen, dik ngħid le ma jistax ikun. Bat wara meta bdejt nara l-filmat, bdejt nemmen. Christabel titkellem għall-ewwel darba f'Xarabank dwar il-kundizzjoni li għandha ta' saħħa mentali u kif il-kanzunetta tagħha xtaqet qajjem kuxjenza. Din il-kanzunetta ktibnija biex inqajjem kuxjenza. Kuxjenza dan huwa messaġġ ta' tama għal dawk kollha li għaddejjin minn xi problema f'ħajjithom, intom m'intomx waħedkom tbatux fis-skiet jekk joġobkom tkellmu u fitxu l-għajnuna. Jiena l-ħidma tiegħi mhix se tieqaf hawnhekk, anzi kif qal is-Sur Dalli ser tkompli fi triqtna lejn Lisbona kif ukoll wara dan kollu. Jiena nista' ngħidilkom jien ħanagħmel dak kollu li għandi f'ġismi biħġari se nagħti dak kollu li nista' nagħmel biex din il-kawża tant profonda, dan il-messaġġ tant profond ħanwasslu u nipprova ngħin lil dawk in-nies kollha li qegħdin jgħaddu minn din il-problema. Il-kanzunetta Tabu għandha messaġġ interessanti ħafna. Messaġġ li ilha titkellem fuq Christabel. Jien naħseb wasal sew il-messaġġ. Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka taħta lil Christabel ambaxxatriċi għas-saħħa mentali. F'ħajjita Christabel għandha żewġ karrieri. Dik tal-kantu dik tax-xogħol. Dak biex ħarġilna l-compliance center Min kien jobsol li l-persuna li se tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision hija wkoll kuntrattur. U ta' fissuq il-gaffa wkoll. Sa dan it-tant, Gordon u l-bqija tal-producers u diretturi jippreparaw il-music video ta' Tabu. Wieħed minn patterns ta' videos moħħi kien li nagħmel il-Gladiators u li noħlom għal dawn l-aħħar sentej. Meta rebħet
Christabel mill-għada qed il-Marelli joqgħod x'imkien dak Gladiator scene u qed tisma' hemm din l-idea forsi nagħmlu daw it-taboos flimkien li qed jiġġieldu kontra xulxin. Mbagħad ġitni l-idea li nagħmlu dik il-kaxxa bid-dawl biex tagħti dejjem inżommu l-kju u tlaqna bix-shooting tal-music video u insertajna kollox, rieħ, xita, sħana, xemx, minn kollox inqala. Umma ħdimna flimkien tajjeb u naħseb kien riżultat tajjeb. Fatti li ħadd gost jekk tisma' ħafna mill-kummenti u għadni kemm tlajt Amsterdam u ltqajt ma' presses differenti u anke l-Eurovision.tv u l-IBU. Kważi daw jikkunsidrah bħala l-aħjar music video li sar minn 43 pajjiż li huwa onura lina wkoll. Hija artista, mhijiex ġast kantanta, hemm differenza bejn kantant u artista. Christabel hija artista tuħossib kif tidher biex tidher tajjeb u l-aħjar kemm jista' jkun. Sepet tagħmel prestazzjoni bħalissa tagħmel prestazzjoni tajba ħafna għal pajjiżna. Gordon jiftakar li darba f'Xarabank kien għamel candid kamera lil Christabel. Dat tim ta' Xarabank kien talabni biex nagħmel candid. Is-song tagħha ġiet disqualified. Għax kella eżami ma stax tiġi għal rehearsal. Allura speċi il-produzzjoni ċajta kienet li ddeċidew li jiskwalifikawa. Christabel għandna problema żgħira. Taf li bat li email inti peress li nhar it-tlieta waqt ir-rehearsal int għandek l-eżami u xek. Eżatt. Jew nidiskwalifikawa minn għalija, jew inkella jekk ma tistax tiġi fil-każ sib li kantanti ieħor ikantaħħu s-song. Inti qed tibki hawn. Sorry Sorry. Għalfejn qed tibki ħi. Li ma konx naf, dibda ħadita ġifir bellata mal-ewwel saladma, li ma konx naf li kienet dieħla għall-eżami dak il-ħin. Bdiet tibki di, insomma, ċetra, u jiena bdejt nieħu pjaċir inkompli intijantija, u mbagħad qed nila l-ċajta. Ftit ġranet ilu tinsifirna. Konna sejrin niffilmjaw il-kartolina tagħha. Il-Portugal. U għet nitkellmu, għalti taf li dakinhar kien kont diħla l-eżami, għalti taf li għamil 3 kwarti jena, 3 kwarti jew xi nofsija ma nistax nikkonċentra u dak l-eżami ġabet 50 għaddit bleżat. Minkejja li Christabel kollha ħafna x'tagħmel, dejjem issib ħin biex tkellem lil kull min jibatilha messaġġ. Tara kull kumment li jkun hemm, speċjalment fi music videos jew artiklu titillajkjah u kemm bżonn tirrispondi kull fen. Li dik hija xi ħaġa vera, ma nafx kif tgħidilha kelma, għandha hija xi ħaġa speċjali. Li l-fans tagħha titrattom individwali, mhux taqbad u tikteb post li ringrazzja l kulħadd f'daqqa, individwali. U għandha qalb vera tajba, għandha qalb umana. Christabel hija persuna li tħobb in-nies itwa l-enerġija. Christabel għandha bżonn l-enerġija tan-nies għax għandha ħafna enerġija xtati. U dik hija xi ħaġa li hija sabiħa immens u li għalmet lili wkoll. Rigward il-Eurovision nixtieq ngħidilha good luck kemm lilha kif ukoll it-tim kollu li hemm warajja naf kemm ħadmu għad-diska l-prodott tajjeb, umbat komplejna naw ukoll waqt il-music video, il-dedikazzjoni u l-kwalità tax-xogħol tagħhom, nixtieqla kull ġid li at the end of the day ħaqqa naħseb jiena. Għalkemm Jordan jisħi ħafna, xorta waħda jkantala biċċa minn tabu. Ma nafx ngħid nistien. And I know that you hear my cry. Tears tell no lie. Chris, taf kemm inħobbuk, jiena missierek u waħtok, għalla volja xi kultant ma rrugx biżejjed, imma taf li qed ngħid il-verità. Mur hemmhekk, għamel l-almu tiegħek, inti diġà rebbieħ għalina, l-importanti li meta tiġi lura tkompli taħdem fuq il-messaġġ tad-diska li titnaqqas l-istigma li hawn u titnaqqas ukoll it-tbatija. Christabel, nħobbok itla' hemm fuq dak il-palk u għamel l-almu tiegħek kollu bħalma dejjem għamilt u li għamel il-mulej merħba bih. Nawguralek minn qalbi kull suċċess ieħor f'ħajtek u jalla l-bambin iżomm idejh fuqek bħalma dejjem żamm. Inħobbok pupa.